Aħna nikdbu għal raġunijiet differenti. Min jikteb sabiex ma jinsiex, min jikteb għal gost, u min jikteb sabiex jirrifletti fuq innifsu fuq ir-realtà tiegħu. F'din ir-rukna nixħtu ħarsitna lejn il-kitba kontemplattiva bil-Malti, grazzi lir-Reverendu Xarlo Camilleri. Kelma kontemplazzjoni tista' tfisser diversi affarijiet skont il-kuntest li fiha hija miktuba din il-kelma, anke fit-tradizzjoni reliġjuża u spiritwali għandha diversi tifsiriet. Altru Karmelitan qed jitkellem fuq kontemplazzjoni, altru Dominikan, altru Franġiskan, altru Buddista, altru Induista, ġifieri il-kelma kontemplazzjoni minna nifisha tiġi kwalifikata skont il-kuntest li qiegħed fiha. Jiena naħseb li meta nitkellmu minn kitba kontemplattiva f'pajjiżna ħaneskludi maġġoranza tal-kitba reliġjuża mingħajr ma niddisprezzah, ma dik hija biex ngħidlek ġeneru letterarju għalih. Ġifieri mhux kull kitba reliġjuża hija kitba kontemplattiva. B'kitba kontemplattiva jiena nifhem kitba illi proprju tibda mill-esperjenza ġewwinija spiritwali tal-bniedem illi jittraxxendi jew jipprova jiżboq lilu nnifsu, jħoss din il-ġibda li jiżboq lilu nnifsu, illi joħroġ minnu nnifsu biex jagħmel esperjenza ta' traxxendenza, esperjenza ta' realtà li hija ikbar minnu. Li jista' jkun Alla, jista' ma jkunx. Ġifieri il-kitba kontemplattiva mhijiex bil-fors marbuta ma' fidi f'Alla. Il-kitba kontemplattiva hija marbuta ma' din ix-xewqa tal-bniedem li għandu kull bniedem illi jiżboq lilu nnifsu, li joħroġ minnu nnifsu u jiġi wiċċ imwiċċ ma' realtà li hija aktar ikbar, li hija wiesa iktar minnu, li fl-istess ħin qiegħda timbuttaħ biex hu jgħix, biex hu jagħmel sens mill-ħajja tiegħu. Fuq dak il-livell Malta għandna ta' kitba. U mhux issa riċentement, imma għandna ta' kitba li tmur lura jekk mhux iktar, ma tmur lura żgur sas-seklu 19. Diġà għandna Malta fis-seklu 19 persuni bħal Don Nicole Zammit u oħrajn illi bdew jippubblikaw trattati tat-teoloġija spiritwali imma mhux għar-riflessjoni u l-istudju imma biex jimmexxu lil persuni f'dik li huma kienu jsejħula t-triq tal-perfezzjoni. Ġifieri fis-seklu 19 Malta konna fil-linja fil-linja tal-kitba kontemplattiva konna fl-istess linja ma' dak li kien qed jiġri fl-Ewropa, dak li kien qed jiġri wkoll fid-dinja fuq dan il-livell. F'Malta għandna awturi sfortunatament mhumiex magħrufin u jiena naħseb jistħoqilhom ikunu magħrufa illi ġabu lil Malta fuq dan il-livell fil-linja ta' dak li kien qed jiġri fl-Ewropa. Semmejt il-Don Nicole, hemm ukoll Patri Gerardu, Pariż, Dominikan, kien hemm xi Dominikani oħrajn, Karmelitani. Ġifieri Malta il-kitba kontemplattiva għandha storja, ġifieri mhix xi ħaġa tal-lum. Għandna wkoll iktar riċenti, forsi l-iktar li jagħmel ħoss, il-poeżija u l-kitbiet ta' Joel Gallia, illi għamlu ħoss kulħadd jaf bihom u hija kitba ta' biex ngħidlek titaqa' taħt il-ġeneru tal-kontemplazzjoni, kemm fuq livell poetiku, kemm fuq livell letterarju ieħor għal xi kiteb ukoll qishom romanzi. Però Joel mhuwiex waħdu, ġifieri għandna xi ħadd bħal Baldacchino pereżempju li jikteb poeżiji wkoll ta' natura kontemplattiva. Jiena wkoll il-poeżiji tiegħi uħud minnhom għandhom dik il-laqta kontemplattiva. Imma għandna wkoll awturi li stabbiliti f'pajjiżna li kitbu wkoll ġeneru ta' kitba kontemplattiva u forsi ma stennejniex minnhom jew ma kienx mistennija minnhom qed insemmi għandi f'moħħi pereżempju il-pubblikazzjoni El Fabrikant tal-Marjonetti ta' Mario Zoppardi. Jiena nitfaħħa taħt il-ġeneru ta' poeżija kontemplattiva. Ġifieri mbagħad għandna awturi kbar bħal Marianu, Vella, ġifieri għandhom ukoll din id-dimensjoni. It-tielet livell ta' din il-kitba ta' dan il-ġeneru
huwa it-traduzzjonijiet li għandna Malta ta' awturi kbar kontemplattivi tal-ħajja kontemplattiva u sfortunatament ukoll mhumiex magħrufa. Pereżempju ħansemmi il-Patri Charlestonna Dominikan li traduċa il-Eckhart pereżempju. Eckhart huwa awtur sine qua non għal min irid jistudja jew jaqra il-kitba kontemplattiva. Għandna il-Patri Angeliku Busuttil għal jaħfirlu tal-Karmelitani Skalzi li pubblika traduċa l-opri kollha ta' Santa Teresa ta' Ġesu, l-opri kollha ta' San Ġwan tas-Salib, l-opri kollha ta' Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Mbagħad għandna oħrajn bħal Patri Juan de Bono traduċa l-kitbiet ta' Elisabetta ta' Trinità. Jiena wkoll traduċejt xi kitbiet oħra Karmelitani bħal Venerabbli Mikiel ta' Sant'Ugustin, xi siltiet minn Maddalena de Pazzi. Ġifieri għana kbir ta' letteratura kontemplattiva f'pajjiżna illi forsi ma tantx daqshekk magħrufa. Imma iva ġifieri jiena nħoss li minkejja ċ-ċokon tagħna u minkejja l-limitu tagħna qegħdin ukoll fil-linja ta' dak li qiegħed jiġri ukoll fil-barra minn xtutna fuq dan il-livell. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.